Il-rizorsi naturali għal din is-sena diġà ntużaw. Dan ifisser li rizorsi naturali pal-art siġar uħut użati din is-sena huma aktar minn kemm id-dinja tista' terġa' tipprovdi. L-użu ta' dawn ir-riżorsi naturali matul din is-sena ma jistgħu qatt ikunu sostenibbli u dan ifisser li l-isfruttament ta' dawn ir-riżorsi għandu impatt negattiv fuq l-ekosistema saħansitra anka fuq il-bniedem. Aktar użu ta' dawn ir-riżorsi naturali jwaslu għal aktar tibdil maġġel fil-klima kif ukoll għal aktar ħruġ ta' diossidu tal-karbonju. Id-dinja tagħna ma tista' qatt terġa' tiġġenera dawn ir-riżorsi u twarab l-iskart kimiku żejjed. Il-provisti naturali li jkunu allokati għal sena jkunu mkejla billi titqabbel id-domanda għal riżorsi globali mal-kapaċità tal-pjaneta biex terġa' tiġġenera r-riżorsi u tassorbi l-iskart. Skont il-Global Footprint Network fl-1961, żewġ terzi biss tar-riżorsi kienu jintużaw. Iżda s-sebajnijiet ġabu magħhom tanżida fl-emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju li l-pjaneta tagħna mhux kapaċi u ma tiflax tikkontrolla. Fis-sena 2013 jidher li l-bnedmin jeħtieġu l-ekwivalenti ta' pjaneta u nofs riżorsi biex isostnu l-istil ta' ħajja li qed ngħixu. U jekk ma jittieħdux passi urġenti u l-bniedem ma jbiddilx l-istil ta' ħajja, se jkun kollu bżonn ta' żewġ pjaneti biex iżomm din l-istil ta' ħajja. Mill-aspett lokali għalkemm pajjiżna huwa żgħir, xorta waħda għandna riżorsi naturali għalkemm huma limitati meta kkumparati ma' pajjiżi oħra. L-ambjentalista Alfred Baldacchino tkellem ma' One News dwar kif il-ħela ta' riżorsi tapplika lokalment. Xorta hemm responsabilità tagħna illi dawn riżorsi jintużaw b'mod sostenibbli, jiġifieri illi aħna nużawhom b'tali mod illi dawn ma jinqerdux għal kollox u l-ġenerazzjoni tagħna kun tista' tużhom bl-istess mezz kif nużawhom aħna. Għal dawn l-aħħar snin is-soċjetà dinjija qed tuża aktar riżorsi naturali milli huwa sostenibbli, kif wera l-istudju tal-Global Footprint Network.